Il-vjaġġ li kien se jagħmel il-Papa Franġisku f'pajjiżna bejn it-30 u l-31 ta' Mejju ġie pospost minħabba s-sitwazzjoni marbuta mal-pandemija li d-dinja qed taffaċċja bħalissa. Id-data ġdida tal-vjaġġ għadha ma ġietx imħabbra, iżda mistennija li tkun magħrufa aktar il quddiem. Madankollu, il-Knisja qalet fi stqarrija li għalissa dan kien il-pass l-iktar għaqli minħabba li mal-wasla tal-Papa kienu mistennija jinġabru f'folol kbar ta' nies. Dan sar fi qbil bejn l-awtoritajiet Maltin u l-Knisja. Bi preparazzjoni għal vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'pajjiżna kien saħansitra twaqqaf kor biex janima qudiesa li kellha ssir fuq il-Posposta tal-Furjana nhar lejt il-50. L-Arċisqof ta' Malta Charles J. kien iddikjara li l-motto ta' din iż-żjara kellu jkun vers mill-Bibja mir-rakkont tal-miġja f'Malta ta' San Pawl. Ġabu ruhom magħna bil-ħlewwa li ma bħala. Matul iż-żjara l-Papa kien mistenni li jżur anke s-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu f'Għawdex. L-aħbar li l-Papa kellu jżur Malta kienet intlaqet tajjeb mal-Maltin u l-Għawċin, hekk kif l-aħħar li l-Papa żar pajjiżna kien f'April tal-2010 fl-okkażjoni tal-1950 anniversarju tan-nawfraġġju ta' San Pawl. Fl-aħħar jiem il-Papa Franċisku ħassar żjara oħra li kien se jagħmel fl-Awstralja minħabba l-imxija tal-coronavirus. Il-Papa saħansitra waqqaf l-Angelus u l-barka tradizzjonali tal-ħadd mill-Vatikan biex ma tinġabarx folla fi Pjazza San Pietru. Minflok il-barkiet qed isiru fuq l-internet.